Lejlet is-60 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza fi Pjazza Tritoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li 60 sena wara li sirna indipendenti Malta u Għawdex m'għadhomx jinarfu f'kull sens. Semma fost l-oħrajn l-eluf ta' barranin li qal il-gvern ma ħassibx sabiex jilqa' l-effett tagħhom fuq it-traffiku, l-infrastruttura, l-elettriku, il-ġbir tal-iskart, id-drenaġġ u l-kwalità tal-ħajja. Semma wkoll il-kostruzzjoni permanenti bil-permessi u r-regoli li qal jinkisru l-ħin kollu u bl-awtorità tal-ippjanar li ma tippjanax. Għalli il-gvern ma jaċċettax wieħed mill-prinċipji l-aktar bażiċi f'demokrazija, dak li l-pulizija qegħdin hemm sabiex jipproteġu s-saltna tad-dritt u liċ-ċittadin. U tkellem ukoll dwar il-korruzzjoni li qal illum saret parti mis-sistema politika tal-gvern. Dr. Grech qal li għall-kuntrarju il-Partit Nazzjonalista jinaraf u taf fejn intmijaw. Għalli il-Partit Nazzjonalista kien il-partit li 60 sena ilu ma beżax jieħu rajħ f'idejh u li 20 sena ilu ma beżax jingħaqad mal-Unjoni Ewropea. Għalli fejn ħaddieħor jibża mill-futur għaliex jinsab imsakkar fi preżent ta' korruzzjoni, inkompetenza u baħ politiku, il-Partit Nazzjonalista qed iħares il-qudiem għaliex għandu passatu preżent li huwa gburi bihom. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-poplu Malti qed jerġa' jħares il-qudiem sabiex jgħix f'pajjiż fejn is-sistema edukattiva tagħti ċans li tfal u żgħażagħ jimirħu fejn jixtiequ, fejn l-ekonomija toħloq impjiegi ġodda b'pagi tajbin, fejn l-infrastruttura tkun kapaċi tiflaħ żvilupp sensibbli, fejn l-imprenditturi u l-investituri jiskopru oqsma ġodda fejn jistgħu jikbru u jikkabru l-ekonomija b'mod aktar sostenibbli u mingħajr ma jeħlu f'burokrazija żejda. Dr. Grech qal li l-Gvern Nazzjonalista se jerġa' jkun gvern li jagħti ċertezza u stabilità għal il-Partit Nazzjonalista se jinvesti fi-spazji pubbliċi, fl-indafa u jiżgura li s-servizzi tas-saħħa u l-kostruzzjoni ikunu tal-ula livell. Irrefera wkoll għal Għawdex u l-Għawċin u qal li għandhom jitmexxew bi pjan made to measure għaliex għandhom ħtiġijiet differenti minn ta' Malta. Fil-waqt li sellem il-memorja ta' Karl Guder, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif Karl ukoll kellu viżjoni għal pajjiżna. L-istess viżjoni li jemmen fiha l-Partit Nazzjonalista ta' Malta ġusta, nadifa, ta' opportunitajiet, indipendenti u Ewropea. U qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex dak li ħolom Karl jitwettaq.